Fl-20 ta' Jannar tal-1918, 70 baħri Malti tilfu ħajjithom wara li l-vapur HMS Louvain li kienu fuqu ġie attakkat minn sottomarin Ġermaniż UC-22. Fil-jum li jimmarka l-100 sena minn din it-traċedja, fil-marina tal-Imsida diversi qraba ta' dawn il-baħħara inġabru quddiem il-monument iddedikat għal dawk li tilfu ħajjithom fuq il-baħar sabiex ifakru l-memorja tagħhom. Jumejn qabel it-traċedja, il-vapur telaq minn Malta lejn Mudros li tinsab fuq il-gżira tal-Lemnos fil-Baħar Eġew. Ħafna mill-Maltin kienu fuq il-vapur biex jiġu assenjati fuq vapuri oħra tar-Royal Navy. Kien fid-9 ta' filgħaxija li s-sottomarin Ġermaniż ra l-HMS Louvain u beda attakk bit-torpedoes. Attakk li ħasat il-ħajja ta' 224 persuna. Tkellimna Mendru Kawki li spjegalna kif dak il-vjaġġ kellu jkun l-aħħar wieħed qabel mal-bużnannu tiegħu jieqaf mis-servizz. Kważi kien spiċċa mill-Navy u l-kaptan tiegħu qallu wassalni sa Alexandra, qalluha il-payoff. Kif waslu ċertu tul bil-lejl ġew it-torbidjati minn sottomarin Ġermaniż. U kelli x-xortu wkoll jiena bis-saħħa ta' missieri. Intqajt ma' baħri li kien miegħu. Xi qegħdin ngħidu 35 sen ilu. U għalla li fil-li rajtu jem għalli mbagħad ma nafsar minnu. Giovanni Zammi Tendriċ qal li Nannuħ kien fuq il-vapur wara li gideb kemm kellu żmien minħabba li rrid ix-xogħol għax kien żmien diffiċli finanzjarjament. Ommi kienet għadha qaswilda dak iż-żmien li miet, jiġifieri twildet 6 xhur wara. Imma nafa tgħid li pereżempju għalkemm jiġibu hawnhekk ta' 27 years, peress li kien hawn ħafna nuqqas ta' xogħol, daħal fid-Navy għallhom l-età tiegħu iktar kbira milli kienet. Lilin minn dawk preżenti fl-Imsida kien hemm diversi oħra li xtaqu jattendu, iżda minħabba li jgħixu f'pajjiż imbeda kien diffiċli biex ikunu hemm, kif spjega iċ-chairman tal-Glarek Association Salvu Azzoppardi. Fuq kull monument ikun hemm 3 kelmiet, lest we forget. U dawk sfortunatament ħafna drabi jintesew. Illum kien xhieda li le, dawk ma jintesewx.